Fil-Berġa ta' Kastilja, l-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-entitajiet u kumpaniji kollha li taw semmhom fil-maltemp li ħakmet lil pajjiżna l-ħadd li għadda l-argrigalata li laqtet il-Gżejjer Maltin sa mill-1982. Din il-laqgħa saret turija ta' apprezzament tas-servizz eċċellenti li ngħata minn ħafna ħaddiema u volontiera. Mal-wasla tiegħu fis-sala, il-Prim Ministru sellem lil kull ħaddiem li kien preżenti. Qal li lan tal-laqgħa huwa li jingħata wiċċ lil ħafna persuni li taw servizz lil ħafna matul tmiem il-ġimgħa li għadda. Dr. Muscat stqar li l-maltempata ma kellix aktar effetti negattivi milli kellha għaliex kien hemm ħidma u koordinazzjoni bejn mijiet ta' persuni illi permezz ta' ħidmiethom ħallew il-pajjiż għaddej. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern irid juri lill poplu Malti wawċi kollu li l-ħaddiema għamlu dan kollu possibbli fil-waqt li wrew li dan il-pajjiż għandu sistemi li jaħdmu li qegħdin f'posthom. Il-Prim Ministru stqar li bħala Gvern għadu għaddej ix-xogħol biex issir evalwazzjoni tal-ħsar li ħallit il-maltempata fil-waqt li reġa' konferma l-impenn tal-Gvern illi jagħti għajnuna lil bdiewa sajjida u raħala illi ntlaqtu b'mod ħażin u li m'hemm ħadd jagħmel tajjeb għalihom. Dr. Muscat tenna wkoll illi l-Gvern ma jistax iservi bħala kumpanija tal-assigurazzjoni privata. Minkejja dan xorta waħda għalli jifhem kif kienu bosta l-familji li ġarbu danni konsegwenza tal-maltempata. Matul id-diskors fakkar li issa l-korpi dixxiplinati qed jiġu assigurati f'każ li jweġġa' waqt il-qadi ta' dmirijietom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.